Grazzi Michel, u nilqa lilkom qed tipparteċipaw magħna f'dan it-tmien u l-aħħar seminar f'dis-serje. Kif tafu llum it-tema hija learning outcomes u xtaqt nibda billi introduċi it-tema u nifoka ftit x'inhuma dan-learning outcomes u x'ifissru għalina l-edukaturi. Ovvjament ħafna minnkom il-parteċipanti huma edukaturi u naħseb illi kulħadd għandu il-mod ta' kif qed jifhem il-learning outcomes. Għalija il-learning outcomes huma statements ta' learning, ġifieri għandhom juruna fejn irridu naslu bit-tagħlim tagħna. U bekk narhom ukoll li jgħinuna biex fil-vjaġġ tagħna ta' tagħlim naddattaw it-tagħlim tagħna għal dan il-għan illi l-istudenti tagħna jitgħallmu. Ovvjament fil-learning outcomes l-attenzjoni qiegħda fuq dak li għandu jkun jaf l-istudent. Jew ovvjament dak li jkun kapaċi jagħmel fit-tmiem tal-proċess tat-tagħlim. Issa hawnhekk minħabba il-kelma tagħlim li tista' tfisser teaching u learning tista' lil dak li jkun tfixklu x'qed ngħidu fit-tmiem tal-proċess tat-tagħlim, fit-tmiem tat-teaching jew fit-tmiem tal-learning. U biex nisvolġi daqsxejn waħda din it-tema, jiena qbad żewġ quotes iltqajt magħhom, waħda minnhom nuża spiss għax naħseb u nemmen ħafna fiha. Però l-oħra direttament fuq learning outcomes, u l-ewwel quote li nixtieq naqsam magħkom hija din. Teaching without learning outcomes is teaching without learning. Ovvjament nistgħu ma naqblux magħha, però li tgħid li din li jekk jiena nippjana it-teaching tiegħi mingħajr ma jkolli f'moħħi x'inhuma l-learning outcomes li nixtieq noħroġ minn dan it-teaching, bażikament li se jkun qed nagħlem huwa nagħmel u nagħllem biss. Mhux se jkoll l-ebda garanzija li se jsir il-learning. Ħaġa oħra, quote oħra li lili tgħinni nifhem aħjar learning outcomes hija din pereżempju. Teaching takes place in time, learning takes place over time. Xi tfisser? Tfisser illi jekk jiena se nagħmel lezzjoni llum, jiena se nkun qed nagħmel teaching. It-teaching se nkun qed nagħmlu x'qed nagħmlu f'dal-mument issa. Imma learning ma nistax ikolli garanzija illi fil-mument li qed nagħmel it-teaching sar il-learning. Jista' jkun li sar, però probabilità huwa li ma sarx jew li ma sarx kif nixtiequ. Allura learning jieħu żmien. Ħana dissa biex nitkellem ukoll daqsxejn tikkażara fuq il-curriculum, kif nafu l-curriculum li għandna preżenti huwa mfassal bħala rispons għal dawn il-learning needs tal-istudenti u infassal fuq learning outcomes li ġew individwati minn nies partikolari. Uħud minnhom huma edukaturi, uħud minnhom ukoll huma employers, illi ovvjament għandhom bżonn illi iħadmu studenti li għadha pitgħadi tkollhom ċertu ħiliet. Se nagħlaq fuq il-punt tal-assessjar biex m'għandux ħafna għax naħseb li l-assessjar huwa kruċjali fejn jidħol il-learning outcomes u naħseb li l-issue tal-learning outcomes hija partikolarment imdawra mal-forma ta' assessjar qed tkellmu fuqu. Kif nafu aħna nassessjaw ma nassessjawx il-learning imma nassessjaw ir-rappreżentazzjonijiet li l-istudenti joffrulna tal-learning tagħhom. U naħseb tajb li nifukaw li il-learning innifsu huwa diffiċli u kumpless ħafna illi nassessjawh. U anke nkunu nafu li sar tagħlim meta l-istudent jipprovdilna evidenza ta' rappreżentazzjoni ta' dan it-tagħlim. Allura kif nafu hemm dejjem forum differenti ta' dan it-tagħlim u fit-teaching tagħna għandna ikollna din dejjem f'moħħna illi ovvjament naraw li l-istudent ikun kapaċi joħroġ b'xi rappreżentazzjoni ta' tagħlim vis-à-vis it-teaching li nkunu qed nagħmlu. Se nagħlaqgħu biex ma nieħux ħafna ħin u nibda billi nintroduċi il-guest speakers tagħna. Ovvjament kif qalet Michel fil-bidu kellu jkun magħna is-Sur Bugeja li huwa d-direttur tal-programmi tat-tagħlim u assessjar, però minħabba impenn importanti ieħor li kellu ma setax ikun magħna. Tano ħadem sabiex jiġu introdotti prattiċi ġodda ta' tagħlim u assessjar fl-iskejjel. Kienu koll ovvjament involut fil-learning outcomes, huwa ex uffiċjal edukattiv tal-fiżika u ex allim tal-fiżika u l-kimika, u parteċipa wkoll f'numru ta' working groups u tal-EU u fora internazzjonali. Għandu għal-qalbu t-tagħlim u li kull student jingħata opportunità ġenwina ta' tagħlim. It-tieni mistiedna li għandna llum hija Pamela Zerafa, hija Education Officer fis-suġġett tal-Ingliż, ħadmet fl-ILT għal aktar minn 17-il sena, kemm bħala għalliema Education Officer u anke Teacher Trainer. Għamlet MA in TESOL mal-Institute for Education fl-Università ta' Londra u Postgraduate Diploma f'Education Leadership u anke żewġ Train the Trainer courses. Għandha interess fl-assessjar u l-prinċipji għal ELT materials,
Pam hija wkoll membru attiv tal-Malta Society for Educational Administration and Management, Gozo Live u Eżu Gozo. Ngħaddi għal tielet speaker u l-mistiedna li għandna li hija Stephanie Asciak, Head of Department tal-Matematika fis-sekondarja. Stephanie gradwat bħala għallima fl-1998, għamlet 19 sena tgħallem il-matematika fis-skejjel sekondarji tas-Subien, jekk min issir żball, għal dawn l-aħħar 3 snin ħadmet bħala kap tad-Dipartiment tal-Matematika fil-Kolleġġ Santa Clara fejn għadha hemmhekk preżentament għadha hemmhekk. U preżentament Stephanie wkoll qed tagħmel course part-time postgraduate course in Developing the Educator fl-Università ta' Malta. Antoinette ta' Kulina Caruana, ir-raba parteċipanta u guest speaker tagħna hija għallima tal-mużika. Wara l-kors tal-BEd fit-teaching ta' French u Music Studies, Antoinette għalmet fl-iskejjel sekondarja 11 sena. Komplet bl-istudji tagħha fl-Università tal-Ester fejn għamlet Master's Degree f'Educational Leadership u fl-Università ta' Malta fejn għamlet Postgraduate Certificate fl-Educational Mentoring. Għal dawn l-aħħar 3 snin qiegħda tgħallem il-mużika fil-Kulleġġ San Luigi primarja u bħalissa qed issegwi Postgraduate Certificate course fl-Università ta' Wales bi speċjalizzazzjoni Vocal Pedagogy. Nilqakom u nirringrazzjakom ħafna illi qegħdin magħna illum. Nixtieq nibda billi nintroduċi Michelle l-ewwel klipp li għandna ta' Tano dwar il-learning outcomes u s-sitwazzjoni preżenti. Naħseb nistgħu mill-ewwel. L-ewwel nett, Tano, grazzi li aċċettajt l-istedina tagħna biex tkun magħna waqt dan is-seminar. Kif taf da seminar iffukat fuq il-learning outcomes. U nixtieq nibda bl-ewwel mistoqsija. Nistaqsik, jekk l-għalli ma kinux mistennijin illi jibqgħu iniżlu x'kisbiet għamlu l-istudenti matul din is-sena. U jekk m'għamlux dan, x'se jiġri? Ħaġa, grazzi ta' din l-istedina u ta' din l-okkażjoni. Kif nafu matul is-sena skolastika li għaddiet li kienet veru waħda speċjali u differenti minn dak is-snin kollha li kellna qabel. L-għalliema tagħna fil-kinder, fil-year 2, fil-year 4, fil-year 7 u fil-year 8 kienu qegħdin jużaw il-learning outcomes bħala l-programmi ta' tagħlim tagħhom. U għalhekk kienu wkoll mistennija li matul is-sena jittikjaw numru ta' learning outcomes skont il-ħiliet li jkunu kisbu l-istudenti. Però fir-realtà ta' dak li ġara mit-13 ta' Marzu l-qudiem fejn l-iskejjel għalqu imma t-tagħlim kompla b'mod differenti, ħassejna li tant kellna challenges bħal-edukatur qed nitkellem issa, tant kellna challenges x'wieħed jeleb u rrid jelibhom millu mal-għada billi qegħdin fil-klassi u filli sibna ruħna online nagħlmu u nużaw għodot li huma kompletament differenti, illi ma xtaqniex illi inkomplu nżidu ix-xogħol fuq l-għalliem u l-pressjoni fuq l-għalliem billi inkomplu nittikjaw daw il-learning outcomes. U derinna li flimkien ma' miżuri oħra li ttieħdu kellna niffukaw fuq it-tagħlim. Jiġifieri derinna li l-focus kellu jkun it-tagħlim u li nilħqu l-ikbar numru ta' studenti possibbli. U rrid ngħid li l-esperjenza issa uritna li l-parti l-kbira tal-għalliema u l-edukaturi laħqu din iċ-challenge u taw biċċa xogħol tajba ħafna. Jiġifieri biżżejjed wieħed ħares lejn l-eżempji li jkun hawn fuq is-social media ta' għalliema u x-xogħol tagħhom biex wieħed jinduna li sar ħafna tagħlim u sar ħafna tagħlim tajjeb ħafna. It-ticking tal-learning outcomes għalija huwa dettall illi meta tiġi għal prioritajiet, priorità kellha tkun u hekk kienet it-tagħlim u li l-istudenti jintlaħqu iktar milli l-assessjar. L-assessjar kien hemm forum differenti qed jagħmel l-assessjar. L-assessjar formali permess jiġifieri ta'
reports li jaslu għand il-ġenituri u jaslu għand l-istudenti, naħseb ikun hemm ħina li iktar il-qoddim. Għalissa, dat lecture kien importanti li kif ġajet, jiġifieri, kien importanti li t-tagħlim jitkompla, t-tagħlim jibqa' għaddej u li l-istudenti anka ikunu kontenti illi qegħdin jitgħallmu. Mela, l-ewwel nett Tano, grazzi li biex tkun magħna waqt dan is-seminar. Michel, naħseb nistgħu ngħaddu għall parti tal-breakout rooms ħallija fidejk biex tippreżenta u tispjega daqsxejn inti. Iva, wasalna għal parti fejn nixtiequ ftit parteċipazzjoni min-naħa tagħkom li ħanamlu ħaninqasmu fi breakout rooms ħassir b'mod awtomatiku, ġifieri min-naħa tagħna ħanpoġġukom fi gruppi differenti, tkunu fi gruppi ta' 6 li rridu minn għandkom 10 minuti. Tibdow billi tintroduċu lilkom infuskom, ġast kemm tgħidu isimkom u minn fejn ġejjin, ġifieri ddumux iktar minn 30 seconds biex tintroduċu lilkom infuskom għax inkella neħlu fuq dik il-parti. Mbagħad ħadd iddiskutu l-esperjenza tagħkom ta' kif użajtu l-learning outcomes jew kif mużajtux il-learning outcomes waqt li l-iskejjel kienu magħluqin. Ġifieri waqt dawn l-aħħar 3 xhur. Nixtiequ li jkun hemm rapporter f'kull breakout room, ħanibatulkom link biex tniżlu il-punti li tkunu qed tiddiskutu fuqhom fil-breakout room, jiġifieri ir-rapporter mit-task tiegħu ħadd tkun li jniżżel dawn il-punti m'hemmx għalfejn tagħmluhom forma ta' paragrafi, punti qosra ta' x'ħareġ minn dik id-diskussjoni. Ħalli mbagħad inkunu nistgħu nagħtu feedback il xulxin ta' x'ħareġ fid-diskussjoni ta' kull breakout room. Biex infakkarkom għandkom 10 minuti, jisu 2 minuti qabel jagħlaq il-ħin ħadd irċievu messaġġ ħalli jinfakkarkom li tridu tikkonkludu id-diskussjoni u mbagħad b'mod awtomatiku terġgħu tiġu lura fil-grupp il-kbir u nkomplu d-diskussjoni hawnhekk. Michel, forsi tfakkarhom illi min ħajkun rapporter, il-kommenti se jktibhom fil-Mentimeter, ġifieri mhux se jgħidhom, ġast imbagħad aħna nkun nistgħu nixtiequ. Ekku. B'mod ġifieri il-kummenti ħajitilgħu fuq l-iskrin in real time waqt li intom tkunu qed tiktbuhom. Mela, għandna 3 responses. Practical subjects like PE was very challenging during the lockdown. In fact, the best possible that they can do is doing on fitness. However, no ticking was done because it was impossible. Mela, EO quality assurance. Maths teacher, year 7 and year 8 continued with LOs during COVID, taught topics that were easier first. DLC. Teacher, year 2, LOs. All right, hawnhekk naħseb qed nimmaġina li qed tirrifletti r-responses ta' nies differenti fil-grupp. Teacher year 2, LOs not yet introduced. CC kindergarten educator, LOs introduced but due to COVID were stopped. PE teachers continued to do the LO normally, not just physical exercises, but doing the skills such as throwing by recording sessions and setting them up on YouTube. Post-secondary schools no LOs yet. Geography teachers did well online. Tried to keep to the same structure as was being used in class. I found the English packs for year 4 very useful. The majority of us in the group did not have LOs. However, one teacher mentioned that it was very difficult to do LOs with students online. From which point shall we start off the coming year? Practicums were practically impossible. Suggestion of looping, but logistically, is this possible? Striking a difference between students' achievements, lots of teaching, but how much learning took place? Ħammur għall-aħħar kumment, forsi nieħdu ftit feedback anka mill-speakers tagħna, u mbagħad jekk ikollna ċans inkomplu naqrawhom. Most of our group have not started to work with LOs. We feel that it all depends on the frame of mind of teachers who are going to work with LOs. Some see it as a good lead, others see it as a straitjacket. Teachers in secondary. James, ma nafx tixtieq forsi tibda diskussjoni.
Thank you. Grazzi ħafna il-22 rapporter illi batu l-kommenti. U naħseb li hemm ċertu affarijiet li huma wkoll simili bejn il-kommenti. Ma nafx nistax nibda billi ninvolvi ftit lil Antoinette. Kien hemm kumment fuq id-diffikultà li learning outcomes fuq affarijiet prattiċi kif se nagħmluhom. Kemm fis-suġġetti aktar li hija reali din, imqabbla ma' suġġetti li huma forsi iktar akademiċi. Il-natura tas suġġett minna nfissa tipprovdi ċertu challenges illi jeħef biex isir it-talim. Jien insib daqsxejn stramba u diffiċli biex nifret teaching and learning. Għalija jisna qegħdin ngħidu sar il-beħ imma x-xirri ma sarx. Ma nistax ma nħoss li għandna nifirduhom, nista' ngħid li l-effort sar imma jekk ma sarx il-learning, it-teaching ma naħsibx li kien qiegħed hemmhekk. Però fejn tidħol l-aspett prattiku tas suġġett kienet challenge kbira għaliex aħna pereżempju l-lezzjoni tagħna huma kollha hands-on prattikament u id-dar hemm ħafna diffikultajiet għax m'għandhomx ir-riżorsi it-tfal, l-ambjent forsi ma jgħinx, mhux kulħadd għandu s-support meħtieġ, però inħossu wkoll illi vantaġġ u illi aħna fl-ambjent ta' church schools, primary music, aħna pereżempju m'għandniex is-support ta' HOD jew EO, allura dejjem kellna ċertu awtonomija. Imma kif dejjem ngħidu mal-libertà tiġi responsabilità. Allura dejjem konna qisna preparati aħna illi we set our own structure biex nifformaw l-istruttura tal-assessjar kif inżommu il-proċess li nżommu nota ta' dak li jkun għaddej. Thank you, Antoinette. Nistajk joġobkom nitlob illi forsi nżommu l-mics mitfijin. Thank you. Thank you, Antoinette. Nixtieq nindaħħal lil Pamela. Pamela, waħda mill-kommenti li rajt hawnhekk, forsi sta treġixxi għall-inkomment ta' ma rajt kumment hawnhekk. Illi kien hemm minqal li l-għalliema għadhom ma internalizzawx x'inhu mal-learning outcomes eżatt. Kemm taħseb hija problema din? Jiena naħseb li waħda mill-challenges hija peress li mar-riforma tiġi mindset. L-issue ta' teachers or anybody, għax anke mid-department, not just accepting, but understanding the rationale why this change was needed, I think requires a lot more time for us to help people understand the why, the how, and the what. Jien naħseb u ħankompli ma' xi ħaġa li qalet Antoinette u James u forsi nkun nista' nirrispondi mis-mistoqsija tiegħek. Naqbel miegħek perfettament Antoinette kif inti tajt. We cannot separate teaching and learning. Like we cannot separate theory and practice. Like we cannot separate teaching, learning u ħanżid assessment. It's a cycle. And one builds on each other, on the other. Iġifieri, din riforma tal-LO waħda mit-challenges kbar li sibna ħna throughout these 2 years li qegħdin nimplementawhom mhijiex ir-reżistenza lejn ir-riforma inħossien hija in-nuqqas ta' perhaps understanding ta' why this was needed. If it was working, why did we have to change? The thing is, it wasn't working for everybody. And so we need to focus now on, u naħseb naqbel niġi għal punt li bdejt tagħmel l-ewwel James, the focus has to be on what has been learned. And that is why the learning outcome should help. Some people said it's a straitjacket. It depends on your perception. And that's why we need to perhaps explain over and over again what they are and why they are used and how they are used, because they're very practical, so they focus on skills, on competencies. So they don't restrict the person with content. They tell the teacher, listen, the child should be able to do this by the end of. Now, how you get there is up to you. You can be as creative as you want to be.
Some teachers are afraid of being creative, perhaps through no fault of their own, James. Because sometimes when they're creative, they're either, I don't know, shouted at or whatever. But forsi biex nirrispondik, naħseb James, jekk it-teachers u l-SMT or whatever, they don't share the same vision of why this reform was necessary, ma ntihomx tort li jgħidu hekk. Thank you, Pam. Ħandur għalik Stephanie. Stephanie, mill-perspettiva ta' Head of Department, fejn inti issa m'intix teacher imma miegħek għandek 10-12 kollega oħra illi qed jaħdmu miegħek. Forsi xi reazzjoni tiegħek għal xi kummenti li kien hemm, jew kellha forsi xi ħaġa li żid mal-qalet Pam. Issa kif qed ngħidu. Sewa, jiena meta aħna daħlu l-LOs fil-year 7, ovvjament it-teachers ikollhom dik in-naqra ma jafux se jiġri, kif se nagħmlu, eċetera, eċetera. Però aħna naqadna bħala grupp dejna naħdmu ħafna flimkien, ngħinu l-xulxin, ħiddimna ħafna fuq l-istess scheme of work, mhux kulħadd ikollu scheme of work separata. Allura anka speċi tasks u affarijiet dejna naħdmu ħafna flimkien biex ngħinu xulxin u ntaffu anka minn dik l-inċertezza ta' x'inhuma dawn l-lows. Għal żmien il-COVID nista' ngħid li t-tagħlim baqa' jsir online bħala kontenut baqa' jsir li jiddispjaċini li forsi dik in-naqra prattika li tittestja li tfal l-lows laħquhomx li kienet naqra nieqsa. Aħna bħala dipartiment inħobbu ħafna nużaw inquiry-based learning fit-tasks tagħna u kienet naqra impossibbli din tagħmilha online għaliex group work it-teams ma kellux breakout rooms, allura ma stajniex nagħmlu group work fit-tagħlim tagħna, allura speċi ta' lezzjonijiet normali qishom bħal tas-soltu. Pjuttost ngħid morna lura ċukentok xi kultant. Ħaġa li dejqitni ħafna fil-online teaching hija l-fatt li t-tfal kienu bil-kameras mitfijin. Issa qed titkellem mal-ħajt, m'għandekx feedback ta' xejn, ma tistax tara għajnejhom da tfal ħafna drabi minn għajnejhom tinduna u mhix jiffollow jew le, din kienet nieqsa u jiddispjaċini li jekk nerġgħu niġu għall-online teaching hemm bżonn li ssir bil-fors għadna żarda ngħid li dawn ikollhom il-kameras mixewlin. Ma nafx kien hemm wara l-iskrin seta' xalli l-kamera t-tifel l-istudent u talaqlem. Ġifieri jiena għamilt il-lesson ma' 20 student u forsi 10 minnhom ma kinux hemm. Ġifieri dik kieku nixtieq li jsir xi ħaġa biex next time jekk ħanerġgħu naqgħu online issir xi ħaġa biex it-tfal ikollhom il-kameras mixewlin. Kif qed tajjeb ħafna Stephanie, l-online għamlet l-assessjar illi semmiet tajjeb ukoll Pam qabel, aktar diffiċli għall-għalliem illi seta' jibni fuq dak li kien diġà qed jagħmel. Ġifieri u dawn huma issues illi anke f'seminars u webinars ta' qabel speċi semmejnihom u diskutejnihom. Michelle, at this point naħseb tajjeb li mmorru biex nixxerjaw il-link tas-survey. Biex minn hemm mbagħad ngħaddu għat-tieni clip li jekk hemm xejn twila hija xi 7 minuti il-clip li għandna wara. Imma il-tagħna staqsejni daqsxejn waħda se jiġi f'Settembru. U d-Dipartiment lejn liema xenarji qed iħares f'Settembru. So naħseb li at this point l-aħjar nibdew billi tixxerja waħda il-link tas-survey. Ija, għadni kif tfajt il-link fiċ-chat, kif nfakkarkom dan huwa s-survey tas-soltu jkollkom l-ewwel 6 mistoqsijiet fejn timlew informazzjoni bażika fuqkom, isimkom, l-ID card, role li qed tagħmlu, l-email address tagħkom, minħabba skopijiet ta' ċertifikat għax imbagħad dawn niġbru din l-informazzjoni u nibatulkom iċ-ċertifikat. U mbagħad għandkom żewġ mistoqsijiet oħra rigward in-natura t-tema li nkunu qed niddiskutu. Waqt li qed timlew is-survey ħannurukom it-tieni klip ta' tagħna fejn ħajkompli jitkellem fuq din it-tema li qed niddiskutu. Michelle, forsi tajjeb ngħidulhom li question 7 hemm A, B u C. Iva. Mela,
din id-darba għandna xi ħaġa naqra differenti fis-survey. Question 7 tinqasam fi 3. Intom ħatimlow il-parti li tirrelata mar-rol tagħkom skont jekk intom xallima, jekk intomx parti mill-SLT jew inkella għandkom xi rol ieħor. Jiġifieri waħda minn dawk it-tliet biċċiet ħatimlow fi question 7. Mela ħammorru għall-klipp. Bla dubju bħalissa waqt seminar għandna ħafna edukaturi. Mhux biss rigward il-loġistika u l-prekawzjonijiet ta' saħħa li suppost jittieħdu manke dwar kif se jfaċċjaw is-sena ta' tagħlim wara l-iskejjel ilhom għalu minn Marzu. Forsi tista' tindikalna ftit x'tip ta' preparamenti qed isir mid-dipartiment tiegħek biex ovvjament l-edukaturi u l-iskejjel ikollhom dan is-support ovvjament meħtieġ. Aħna dawna instructions bħalma nataw id-dipartimenti l-oħra kollha tal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex inħarsu lejn numru ta' possibiltajiet x'jista' jiġri f'Settembru li ġej. Għax ħadd minnha m'għandu l-bakketta maġika li nafu preċiż f'Settembru li ġej kif se nkunu. Allura li qegħdin nagħmlu huwa li qegħdin inħejju ruħna għal xenarji differenti. U min-naħa tad-dipartiment tiegħi, ovvjament mod kurrikulari, qegħdin inħarsu lejn kif tista' tkun is-sena skolastika li jmiss. Li nafu fiċ-ċert huwa li f'dak 3 xhur minn Marzu law xi studenti intilfu minn fuq ir-radar. Jiġifieri xi studenti għalkemm għamilna ħilitna kollha bħala edukaturi li nilħquhom, xi studenti xorta ma lħaqnihomx. Però nafu wkoll li xi temi li s-soltu konna nagħmlu fil-klassijiet tagħna kienu impossibbli li jiġu malma b'mod virtwali. Nieħu eżempji, jekk nitkellmu dwar ħiliet prattiċi, jekk nitkellmu dwar suġġetti vokazzjonali jew suġġetti ta' xjenza li għandhom il-prattiku magħhom, jew inkella anke temi li jinnaf pereżempju fil-PSD s-soltu jiġu diskussi u jkollok grupp ta' studenti li qed tarahom kollha fil-klassi u qed tara r-reazzjoni tagħhom. Xi ħaġa bħal di online kienet ħafna iktar diffiċli. U allura meta jiġi f'Settembru rridu nżommu bħala għalliema di f'moħħna illi l-ewwel ħaġa qabel xejn irridu naraw l-istudenti li se jkollna qudiemna f'liema stat qegħdin dak ngħidulu l-well-being tagħhom. Jiġifieri fl-opinjoni tiegħi qabel inħarsu lejn it-tagħlim, irridu nħarsu lejn l-istudent bħala student. Jista' jkollna studenti li ġejjin minn familji fejn kellhom nies li kienu morda bil-COVID jew b'xi ħaġa oħra, forsi familji fejn xi ħadd mill-ġenitur tilef il-ġob u allura għaddejjin minn fażi daqsxejn iktar diffiċli minn żminijiet oħra. Jista' jkollna ħafna diffikultajiet, allura l-ewwel pass ħajkun illi l-istudent nilqgħuh fl-iskola nitkellmu ftit miegħu u naraw ukoll fejn nistgħu nkunu ta' għajnuna. Meta mbagħad niġu għat-tagħlim, aħna qed inħarsu lejn kif qed xenarji differenti. Jista' jkun li f'Settembru li ġej l-iskejjel jiftħu bħas-soltu, tfal jiġu kollha fil-klassi tagħna u l-lezzjonijiet ikunu jistgħu jibdew bejn wieħed u ieħor dak li nsejħulu normali. Però jista' jkun ukoll illi f'Settembru li ġej jew inkella xi żmien ieħor matul is-sena skolastika, ikollna nerġgħu mmorru wkoll għal remote learning minn djarna. Ovvjament, di ma tkunx deċiżjoni li tieħu klassi jew li tieħu l-iskola, ma li jieħdu l-Dipartiment tas-Saħħa għall pajjiż kollu. U allura aħna bħala edukaturi ovvjament se nobdu l-istruzzjonijiet li jtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Jista' jkun ukoll li konna sitwazzjoni hybrid aħna qed ngħidula tan-nofs. Jiġifieri ikollna numru ta' studenti li qegħdin fil-klassi
qegħdin social distancing, allura l-ammont ta' studenti li tista' ddaħħal ġo kamra huwa inqas milli jkollna s-soltu, u jkollna wkoll numru ta' studenti li qegħdin id-djar. U mbagħad ikun hemm xi forma ta' rotation u timetable. Aħna qed nippreparaw ruħna għal kull sitwazzjoni. Ġifieri fejn tiġi curriculum, fejn jiġu programmi ta' tagħlim, li tagħna għadhom kemm ħejjew dokumenti u għadna kemm tellajnihom online fejn f'kull sitwazzjoni qed ngħidu jekk jiġri hekk nissuġġerixxu illi nimxu b'dan mod kurrikulari. Jekk jiġri t-tieni xenarju nissuġġerixxu li nagħmlu metodi ta' tagħlim differenti. Ħa nagħti eżempji. MEOs illi qegħdin jissuġġerixxu li s-sekwenza ta' topics fil-klassi nagħmluhom b'ċertu mod, ċertu sekwenza kemm jista' jkun ta' kulħadd l-istess. Għaliex? Għax jista' jkun illi fil-bidu tas-sena skolastika ikonna numru ta' ġimgħat jew numru ta' xhur fejn kunu face to face fil-klassi u allura hemm ċertu topics li aħjar nagħmluhom għax ikunu aktar importanti u għax jirrendu ruhom li jsiru aħjar jekk isiru fil-klassi, u nħallu ċertu topics li jistgħu jsiru anke mid-dar iktar il-qudiem matul sena skolastika ħalli f'każ li niġu bżonn illi nerġgħu lura kulħadd fid-djarna ikunu it-topics li fadal ikunu dawk il-topics li jirrendu ruhom illi jsiru anke mid-djar. Kull jew se jkun qiegħed jagħti linji gwidi. Isimhom magħhom huma linji gwidi mhumiex xi ħaġa miktuba fil-ġebel li bil-fors kulħadd irid jimxi magħha, anzi, nixtiequ li min għandu idejat oħra jew min għandu x'kummenti jew xi tip ta' feedback jikteb lura lilli jew u kollox jiġi konsidrat. Jekk imbagħad nirreferi għal snin daqsxejn ikbar mill-year 9 il fuq, aħna nafu li mill-year 9 il fuq niffollowjaw is-sillabi tas-sek. U hemmhekk ukoll il-medsek qiegħed jagħmel eżerċizzju simili u qegħdin nistennew minn ġimgħa l-oħra li joħroġ ukoll b'linji gwida fejn bħala medsek jgħid isma' das-sillabu tas-sek għal dal-cohort ta' studenti ħanibdluh dal-mod biex nimmitigaw il-forsi nuqqas ta' tagħlim li seta' kien hemm matul dawn l-aħħar ġimgħat. Malli joħroġ dak id-dokument min-naħa tal-medsek aħna wkoll naddattaw it-tagħlim tagħna fuq linji gwida li jkunu qegħdin jipprovdu il-medsek għas-suġġetti tas-sek. Mela, kif rajna kienet spjegazzjoni kemm xejn twila, però naħseb semma punti li huma importanti u ta' min wieħed jidħol daqsxejn fihom. Nixtieq nerġa' nibda minn Antoinette u forsi nistaqsija fis-suġġett tiegħek partikolari. X'se jfisser għalik jekk immorru mal-ewwel xenarju li qal kompletament online. U inti tgħallem suġġett fil-primarja li huwa mużika. Mela jien at least mill-breakout room li kont fiha jiena individwajna illi is-suġġetti prattiċi huma kemm xejn diffiċli tagħlemhom online u l-istudenti aktar ikunu żgħar aktar għandek challenges kbar. X'tirrispondi għal dit tip ta' sitwazzjoni? Fil-fatt, hekk kont qiegħda naħseb waqt li qed nisimgħu u fl-istess waqt kont qed nimla survey. Whatever the scenario, ġifieri anki jekk se nkunu l-iskola with restrictions ta' x'jista' jsir u x'ma jistax isir, l-affarijiet, speċjalment fil-każ tiegħi u suġġetti nimmaġin oħrajn prattiċi, iridu jinbidlu u dan se jfisser illi l-assessjar ma jistax isir bl-istess mod li konna nassessjaw qabel. Pereżempju, jiġi f'moħħi ċertu events li konna nagħmlu u through l-event inti qed tassessja ċertu achievements ta' tfal fejn waslu f'dawk il-learning outcomes. Jekk events ta' ċertu tip ma jistgħux isiru, pereżempju anke kont qed naqra artikli fuq riċerka li saret pereżempju f'pajjiżi oħrajn fejn singing is strictly prohibited. Fis-suġġett tiegħi pereżempju dak ifisser li għandek units sħaħ illi trid xi forma ta' gwida jrid ikun hemm jekk mhux ħajġu omitted jew jekk iridux isiru b'ċertu restrictions. Tiġi f'moħħi wkoll il-problema illi jiena nista' pereżempju għax tgħid li
f'kuntest fejn għandek student privat, per eżempju, inti ma tismax student li qed jitgħallem strument, per eżempju, l-ewwel net għandek kemm wieħed lest li jagħmel effort. Forsi student privat lest li jagħmel effort biex jirrekordja, forsi għandu equipment ukoll biex jirrekordja u jibgħatlek xi ħaġa li tista' tagħmel sens minnha. Ment li the every student at school illi mhijiex priorità għalih illi jkollu ċertu software jew ċertu equipment biex jirrekordja lilu nnifsu ċertu kwalità, inutli jibgħat li recording pereżempju xi ħadd jew ikanta, għax jekk il-kwalità ma tkunx tajba qed ngħaddi assessment li ma jagħmilx sens. Fejn jidħlu specific topics jien naf pereżempju aħna fil-mużika nagħmlu partner songs jew inkella qed titgħallem f'kuntest ta' grupp, affarijiet li ma jistgħux isiru b'mod individwali, hemmhekk trid tiġi irid ikollna xi forma ta' gwida għaliex ma nistax nassessja bl-istess mod xi ħaġa li fil-fatt ma saritx hija unfair fuq l-istudent. Ġifieri naħseb kif kien hawn anke fil-kummenti li bdew tilgħin fiċ-chat, nifhem id-diffikultà min-naħa ta' SMT u anki min-naħa tal-Dipartiment tal-Edukazzjoni Direttorat Asciak li ċertu guidelines ma jistgħux joħorġu min-naħa tagħhom qabel ma jkunu ħarġu minn setturi oħrajn. Imma hija xi ħaġa li se tirrikjedi li jkun hemm ċertu bidliet sew fil-mod kif jiġi mgħallem is-suġġett, sew f'dak bħala kontenut u x'jista' jsir u eventwalment kif jiġi assessjat. Thank you, Antoinette. Qabel ma ngħaddi għal Stephanie bid-domanda li għandi, nixtieq nfakkarkom li wara li nieħu dawn il-round se mmorru għal domandi li jstuq minn għandkom, jiġifieri min ikun irid jagħmel xi domanda jintervjeni billi ovvjament jixel il-mike jagħmilha sinjali li jixtieq jpoġġi domanda jew kumment ġenerali jew lill-panel speakers jew inkella kumment ġenerali lill-udjenza. Stephanie, fuq li kienet titkellem Antoinette, fis-suġġetti tiegħek li huma inqas prattiċi minn suġġetti bħal-mużika, bħall-arti, kif tara is-sena d-dieħla inti? Anka fir-rwol tiegħek ta' Head of Department, ovvjament. Sewa, ifimni, ċertu topics fil-matematika kellna diffikultà mhux le biex nagħmluhom online, per eżempju l-constructions minkejja li fil-laptops tagħna għandna l-smart notebook fejn fih hemm il-kumpass. Il-fatt li ma tistax tgħin l-istudenti laqas l-iskill li jżommu l-kumpass sew f'idejhom ma jkollhom, allura dak qisu qed jintilef ukoll. Kif diġà qabel jekk inti m'intix tara tfal bil-kamera mixawlin, allura ma tafx hekk inti qed turihom kif tagħmel il-ħaġa, m'intix tkun taf jekk huma hux qed jagħmluha miegħek. Allura iva hemm ċertu suġġetti, ċertu topics fil-matematika li kelli feedback minn it-teachers kienu pjuttost diffiċli. Nsemmi anke l-graphs, il-quadratic graphs pereżempju, li jkunu ġodda għall-istudenti tal-year 9 u pereżempju biex ipinġu l-curves sabu ċertu diffikultajiet. Transformations, per eżempju, kollhom ma' suġġetti li topics li iridu jirrikjedu l-kuntatt ma' teacher speċi ta' biex jisegwu lill-istudent. Min-naħa tal-Mr. Bugeja rigward il-scenarios, mhux dejjem kienet faċli tagħmel scheme of work għal kull xenarju, nieħu eżempju l-year 7. Kenna xenarju minnu fejn ridna nassumu li ħanitlu f'Settembru u nħorġu online. Allura l-indikazzjoni kienet li sakemm qegħdin l-iskola ejja nlessu daw it-tip ta' topics li għadni kif semmejt. Però year 7 pereżempju kun għadu jibdew is-sena sekondarja, topics bħal graphs ma nistgħux nagħmluhom għaliex jirrikjedu għarfien tan-negative numbers pereżempju li dawk jagħmluhom iżjed tard. Allora xi kultant kellna naħdmu bil-kontra fil-matematika li daw it-topics nixxiftjawhom tard kemm jista' jkun bil-possibilità li jilħaq joħroġ il-vaċċin pereżempju u allura third term jew naqra qabel nidħlu lura l-iskola. Ġifieri mxejna fuq daw il-possibiltajiet. All right, thanks Stephanie. Pamela, ovvjament qed nimmaġa għandek xi reactions għal dak li qal tagħna, però jien nixtieq nistaqsik domanda. Ovvjament fir-rwol tiegħek ta' education officer, kif se nagħmlu, speċi biex naraw f'liema stat qegħdin l-istudenti jew f'liema stat se jidħlu l-istudenti s-sena d-dieħla, whatever the scenario li spjega tagħna, ma nafx tistax tindirizza dik id-domanda. Nipprova, James, nipprova. Hija xi ħaġa li definitely fuq moħħna James, għas sempliċi raġuni li anke mill-feedback li ħadna minn diversi teachers,
despite all the good intentions and all the efforts, anka kif qed nara anka mit-chat, il-chat hija interessantissima. It's very interesting to see different reactions and different questions that they have. Jiena naħseb li we need something to go by. Ġifieri apart il-guidelines li kif qal Tano, we uploaded on our website, il-curriculum website. I think għandna bżonn nagħmlu pass oltre biex ngħinu more than anything, jiġifieri nobbligaw qatt, però biex ngħinu noffru s-support lit-teachers fid-diversi suġġetti tagħna biex naraw l-istudenti tagħna bażikament x'jafu x'ħadu throughout this scenario. Jiena naħseb, James, one of the things that we are suggesting, but it's still something that we are, discussing internally. In fact, I don't think I should be saying this here, but la saqsejtna ħan nirrispondik. Hija l-idea ta' diagnostic tests li jista' jkun joħorġu mid-dipartiment. Ħanġiblek eżempju, pereżempju fil-year 2, okay? Currently għal literacy għandna issues ta' checklists and whatnot. Issa, that is used as a diagnostic tool to help teachers understand or perhaps gauge, okay, where the students are literacy-wise. Issa għandna din niddiskutu anke mal-EAU u diversi dipartimenti. X'nistgħu nagħmlu biex lit-teachers intuhom tool ready-made, so it's not something that they have to think about, it-teacher, speċjalment tas-sena d-dieħla, hemm ħafna mistoqsijiet, hemm ħafna gaps li I think that if we try help support them by giving them something like a diagnostic tool, però jista' jkun li anke reactions ta' teachers jgħidu li, no, it's not something that we're after, or listen, aħna mhux dejjem nagħmluha kull sena nagħmluha dik fil jiġu għandna aħna l-ewwel ħaġa li nagħmlu huwa naraw l-istudenti fejn huma. You start from the known and then you move to the unknown. So, iktar naħseb James, we do have plans on how to try and help, but nippreferi naħseb nismaħa mit-teachers jew mill-udjenza l-għandna u jgħidu li isma' Pam, this is how the department can help us maybe next year. Yes. We're open to suggestions, James, kif qalilkom Tano. Yes, ekku, naħseb semmejt punt tajjeb ħafna illi f'daw iż-żminijiet, jiena dejjem f'daw iż-żminijiet l-għalliem għandu jagħti l-expertise tiegħu għax hija aħjar minn ta' kulħadd żgur ta' kif jaħseb li l-aħjar għandhom isiru l-affarijiet. U kif qal Tano, ejja ngħaddu l-kommenti, ejja ngħidu x'naħsbu aħna, għax il-probabilità huwa li dawn il-kommenti se jittieħdu u għax l-idea hija illi dak li jaħseb li l-għalliem huwa tajjeb ejja nippruvawh aktar milli noqogħdu naħasbu f'affarijiet illi meta tmur fil-prattika ma jsirux. Thank you, ħafna Pamela. Michelle, issa nixtiequ ngħaddu għal mistoqsijiet mingħand il-parteċipanti li għandna u l-udjenza. Naħseb nillimitaw għal 10 minutes, ġifieri kemm jista' jkun min se intervjeni jekk iżomm fil-qosor minuta kollox jistaqsi domanda, ikun aħjar biex ovvjament anke aħna nżommu fil-qosor fit-tweġibiet tagħna. U jekk nieħdu 3 domandi 4 naħseb ikun tajjeb. Biex ma naqgħux lura fl-aħħar partijiet li baqalna. X'taħseb Michelle? Ekku, għax irridu wkoll nixxerjaw ir-risposti li daħlu minn fuq is-survey, risposti interessanti, u ngħaddu għall-clips li jmiss. Rajt il-Joe Balzani jolli jdejh, ma nafx hekk hawnx. Tista' il-Pamela, għal-Miss Pamela. Fuq diagnostic tests. Tinsix li daw ġej mis-sajf, ġifieri doppja. Mux spiċċaw u għat namlu diagnostic test. Ġeneralment, anke meta nkunu normali, meta jiġu lura fis-sajf, tkun problema to get them back. Aħseb wara meta spiċċajna hekk minn marajna wiċċhom, 3 xhur mhux se naraw wiċċhom u nerġgħu niġu fl-aħħar Settembru u rridu naraw biex waslu dat-tfal. Joe, jekk tippermettili, naqbel miegħek perfettament. Normalment during the summer holidays ikun hemm xi tip ta' regression. Okay, ġifieri speċjalment minn dawk it-tfal li b'xi mod jew ieħor laqqas biss imissu ktieb bidejhom u dawn nafu bihom dawn it-tfal ġew, okay? Dik hija problema kbira. Jiena li qed nissuġġerixxi at this point huwa li we don't just simply produce a diagnostic test. We provide teachers with guidelines u nenfasizza ta' gwidi li
jekk ir-riżultat ta' diagnostic test GX, this is the best way forward. Jekk ir-riżultat ta' diagnostic test GDA, this is the way forward. Billi nagħmluhom test u nieqfu hemm ġew is just another test. Okay? It's just judging and that's it. The reason I come back to the topic of today's seminar, LELOs should help us, all right? Through different means of assessment, okay, so jien fil-każ tiegħi huwa l-Ingliż, okay? Imma through different modes of assessment, we find out what they know. In line, għax issa ma rridx ninsal ir-rwol tiegħi wkoll ġew jiena I'm a standard setter. You know, my role, apart from being supportive, I always set standards as well. You know, when it comes to writing an exam paper, that is a standard setting exercise. So, fl-istess ħin, ma nistgħux ninsew l-istandard tagħna x'inhu. So, we have to now try to strike a balance between isma' ma nistgħux ninjoraw il-fatt li daw it-tfal, you know, whatever learning experiences they had, you know, might have let's just say, not done justice to what they might have learned had the situation been otherwise. But at the same time, we can't forget the standard that we're working towards. Term one has to be, I think, il-bridge, you know, it has to be term one, il-bridge by last year and next year. Pero Joe, term one. Flexible, and it has to be a bridge, you know. Term one huwa kif Altano, ħajkolli nirreferi Altano James. Yes. Term one huwa kruċjali anka biex l-tfal nerġgħu indarruhom no matter what age ir-rutina ta' skola. I think that term one is going to be extremely crucial anka kif Altano nerġa' nenfasizza il-well-being tagħhom. You know, because you might, I don't know, I mean, in my case, my reality would be completely different to another child's reality fej forsi kien hemm abbuż, fej forsi kien hemm, you know, nistitilfu xogħolhom hu. Pamela, sewwa f'hekk daqsxejn biex nieħdu għandna intervent jidhirli minn David Mario Fenek, hux hekk Dave, tista' titkellem. Okay, mela, li naħseb li xenarju interessanti li jkun huwa li fejn aħna qegħdin niffokaw bħalissa il-kurrikulum eżistenti li ngħidu isma' niffokaw fuq kemm it-tfal kapaċi jagħmlu diskussjoni, kemm kapaċi jinvestigaw affarijiet, forsi dak qed tagħmel sens illi bħalissa ngħidu il-kurrikulu jinbidel daqsxejn u niffokaw iktar fuq ħiliet diġitali. U meta ngħidu pereżempju naqbel ma' Stefni li qalet illi fil-każ tal-matematika li hija l-erja tiegħi wkoll hemm insibuha diffiċli biex naraw jekk hux qed jagħmlu constructions tajbin. Fir-realtà hemm software apposta li jonkelgħu ngħidu hekk websites fejn il-matematika tista' tagħmel aktar faċli, però ovvjament huma ħafna spejjeż biex tagħmel ikollok qed nirreferi pereżempju bħala Excel ngħidha kif inhi. Il-liċenza hija verament expensive biex tagħmilha għal Malta Għawdex kollha. Ġifieri dik hija realtà li forsi hemm nuqqas ta' finanzi. U jista' jkun li biex il-LEOs u l-allima, il-Head of Department ibidlu l-istil u l-adattament kollu tal-kurrikulum nasbi li tkun biċċa ħessi kbira. Thank you, Dave. Jien ħattu bħala komment, dakux hekk Dave, bħala komment ġenerali. Iva. Yes, all right. Xi ħadd ieħor li forsi jixtieq Michelle hekk hemm xi ħadd li jagħmellek sinjal għal xi kumment. Imma minix nara nies oħra. Michelle, naħseb tajb li ngħaddu għas-survey. Ija, kellna 116 responses minn dawk minnkom li qed tipparteċipaw illum. Bażikament ir-ratio huwa dejjem l-istess minn session għall-oħra. Il-maġġoranza tagħkom ġejjin mill-state schools għandna 63%, 35% oħra minn non-state u xi percentaġġ żgħir minn setturi oħrajn ikunu probabbilment post-secondary. Mbagħad il-livell għandna
il-maġġoranza tagħkom li ġejjin mill-primarja u ftit warahom għandna mis-sekondarja. Ir-role ħafna minnkom huma liema 45%. The second largest group huma assistant head of school, then we have head of schools and other roles kif huma msemmijin f'din il-lista. Issa, kellna daw it-tlet mistoqsijiet għall-liema saqsejnikom jekk irnexxilkom x'tieħdu rekord tal-learning outcomes waqt li l-iskejjel kienu magħluqin u 66% minnkom, kważi 67% għedtulna li le. Waqt li 33% għedtulna li iva irnexxilkom. Għal dawk li huma membri ta' SLT saqsejnikom jekk tarawx il-learning outcomes ta' benefiċċju għas-sena skolastika li jmiss, kważi l-maġġoranza assoluta 92% qed tgħidulna li iva taraw li hemm utilità f'daw il-learning outcomes, u mbagħad saqsejna lill-grupp ieħor ta' edukaturi jekk użajtux il-learning outcomes waqt li l-iskejjel kienu magħluqin. 60% għalulna li le, 40% għalulna li iva. Issa, dwar concerns, kellna morru dwar concerns li għandkom għas-sena d-dieħla. Għandna varjetà, James, min qed jgħidilna li mhux qed jifhem il-learning outcomes, min qed jgħidilna li tinkwetaħ il-fatt li rridu nessessjaw bil-learning outcomes jekk ħanerġgħu nagħmlu b'mod online. Ma nafux jekkux se jibdew fil-każ tal-Form 5 għas-sena skolastika li jmiss. Il-coursework kif se nessessjaw u kif ħanevalwaw dak il-coursework. Li kulħadd jifhem il-learning outcomes, qisu għad hemm dik l-inċertezza li forsi mhux kulħadd qiegħed on the same wavelength meta qed naħdmu bil-learning outcomes. Għandna grupp ta' edukaturi li qatt għadhom ma missew mal-learning outcomes, pereżempju dawk li qed jagħmlu fil-year 5s minħabba d-delay li kien hemm u posponejna l-implementazzjoni tagħhom. Hemm sentiment pjuttost ġenerali li l-edukaturi għandhom bżonn iktar linji gwida, ġifieri meta tgħidulna mhumiex jifhmu qed jgħidulna wkoll li għandhom bżonn iktar istruzzjonijiet, iktar gwidi ta' kif jistgħu jaħdmu b'daw il-learning outcomes. Michelle, thank you naħseb dan nistgħu nifgħu is-soltu nidaq xi kummenti mill-guest speakers fuq daw responses imma minħabba ħin naħseb li tajjeb li mmorru għal tielet klipp ta' Tano biex imbagħad nieħu daqsxejn reaction minn Pam, Stephanie u Antoinette fuqha. Ngħaddu għar-raba' klipp tiegħu u mbagħad wara li fuq assessment li qasira ħafna u naslu daqsxejn waħda l-konklużjonijiet. Okay. Kif tara learning outcomes issa jistgħu jintużaw wara l-Covid. Ġa semmejt xi ħaġa inti ovvjament fuqha, ma kif tara il-learning outcomes f'dak sens? Tajjeb, jiena mistoqsija bħal din nirrispondija billi nfakkar x'inhuma learning outcomes, x'inhuma learning outcomes. Learning outcomes huma miri illi nixtiequ lill-istudenti tagħna jilħqu. Mhumiex x'nagħlem jien bħala għalliem, imma l-istudent x'tgħallem minn dak illi nnexxieli nipprovdi jiena. Allura learning outcomes jirċievu spazju lill-għalliem biex juża l-metodi l-iktar adatti li jwassal għalih. L-istudenti jitgħallmu. Naħseb tal-4 xhur kellna okkażjoni fejn rajna l-għalliema jużaw metodi ta' tagħlim li qatt ma użaw. Almenu mhux bl-istess. U ħadmu u tellaw proġetti u ħolqu affarijiet li juru li t-tagħlim kien qiegħed isir. Nagħti xi eżempji, naħseb kollha kemm aħna rajna fis-social media eżempji ta' studenti li tellaw xogħol ta' mużika, xogħol ta' arti, xogħol ta' matematika, xogħol
physical education, ħadu sehem f'kompetizzjonijiet, ipparteċipaw fil-turi tagħhom, f'attivitajiet ta' tagħlim. Mela, waqqaft ftit din il-klip, għax qed nisimgħu xi ħadd għad għandu il-mic mixawl u għad hemm background noise li qed itellifna milli nisimgħu. Ġifieri infakkarkom please biex tagħlqu il-mics għax inkella ħajinterferixxi mas-sound tal-klip. U naħseb da kollu wara li l-learning outcomes huma flessibbli. Il-learning outcomes jagħtu l-ispazju biex wieħed jimraħ u biex wieħed jitgħallem bil-metodu l-aħjar għalih. Kenna feedback minn għalliema fejn qalulna isma' dan it-tagħlim dan il-metodu ta' tagħlim online. Fih rajna studenti li s-soltu kienu bil-kemm tismagħhom fil-klassi, bil-kemm kun taf jekk femux jew le. Imma b'dan il-metodu ta' tagħlim rajna x-xogħol tagħhom, rajnihom jifflorixxu, rajnihom li jagħmlu affarijiet li qabel ma kinux qed jagħmlu jew irnexxielna wkoll nagħtuhom attenzjoni one-to-one għax ovvjament din l-għodda ittik iċ-ċans li anke tikkomunika mal-istudent one-to-one u rajna t-tagħlim isir. Ma tfissirx li irnexxielna nilħu il-miri kollha li kellna. Nagħti eżempju ieħor, pereżempju fil-lingwi, intqal lili illi waqt illi l-oral, il-listening, forsi anke r-reading irnexxielna nwassluh, il-writing irnexxielna nwassluh inqas. U allura l-enfasi anka fil-learning outcomes tas-sena d-dieħla ħajkun iktar fuq il-kitba milli fuq it-tliet ħiliet l-oħra. Almenu sakemm wieħed jirkupra dak li seta' ntilef. Naħseb finalment il-learning outcomes kif qed jindunaw ħafna għalliema mhumiex xi ħaġa li ta' min tibża minnhom, ovvja li t-tibdil meta wieħed jibdel dejjem ikun hemm ħafna ċertezza, imma jekk wieħed qed jara li qed jibdel u l-istudenti qed imorru aħjar u t-tagħlim qed isir aħjar, allura jiena konvint li ħafna għalliema jagħmlu dan il-tentattiv u jagħmlu t-tibdil li hemm bżonn. Pamela, Pamela, ħandur daqsxejn fuqek biex it-tieni reazzjoni għal dak li semma tagħna fuq l-aspett tal-ħiliet, partikolarment fil-lingwi, fejn semma li l-kitba kienet l-inqas ħila li middera li ma rnexxielhom ikollhom fil tagħha. Nitlob kommenti daqsxejn osra għax baqa' kwarta u thanks. Eva, James, aħna bħala lingwi, I mean, we have the 4 skills, right? In listening, reading, speaking, and writing. And għalkemm il-writing biex to assess, it's quite easy in the sense that għax it-tfal jistgħu jibatulek via word processor, jibatulek email, you know, ġifieri kelli diversi feedback minn diversi għalliema li qalu li jiena xorta rnexxieli nagħmel il-writing tasks, Però aħna nenfasizzaw ħafna u t-teachers napprezzaw ħafna li jenfasizzaw ħafna. That it's not just the product, it's the process. It's process writing, you know? It's how to get there. And that is what they found very difficult, James. U għalhekk aħna anke bħala l-linji gwida li provdejna li huma online, enfasizzajna. It was very hard for us għax inti tibda tajt kollox importanti, ma nistax taqta' di u tneħħi l-oħra. Però waħda mill-affarijiet li suġġerejna James kif qal sewwa tagħna hija li instead of, for example, doing a number of novels during the year, we will lessen the amount of literature that might be done in class. Sewa, u jagħmlu iktar writing. Għaliex? Għax l-idea ta' prattika in class, pereżempju kumment li għaddewna teachers dew jgħiduli ma nafux jekk ix-xogħol ta' tifel jew ix-xogħol tal-mami jew ix-xogħol tad-daddy. You know, għax ovvjament, I mean, they're not being done in class in front of you.
So Iva, ħaġa li għamilna huwa li tajn iktar importanza għal productive skills in class. That was one of the guidelines that we issued. Antoinette, nixtieq nieħu komment minn għandek anke fuq li Gaetano. Abad punt li tixtieq inti, speċi kif tara s-suġġett forsi partikolari tiegħek jew il-kuntest tiegħek li se jiġi affettwat? Tagħlim tiegħek? Kif semma u stess fit-tweġiba tiegħu kien hemm aspetti ta' it-tagħlim u teaching and learning, għax biex naqleb learning bil-Malti ma nistax iġini l-kelma, illi seħħew aħjar f'din is-sitwazzjoni u fil-fatt mill-esperjenza tiegħi personali, pereżempju, nnutajta ħafna li kien hemm ċertu tfal illi fil-kuntest ta' klassi jew ta' grupp kienu qed iżommu lura jew tieħu inqas rispons minn għandhom u b'mod individwali hekk ħadd ir-rispons minn għandhom, però dejjem tibqa' il-question mark dawk li ma ħadx ir-rispons minn għandhom imbagħad, ġifieri nerġgħu niġu qisu back to square one. Kif qalu stess, naħseb illi l-flessibilità hija importantissima f'dan l-istadju. Jekk ħanħarsu lejn il-learning outcomes bħala xi ħaġa uffiċjali biex ngħidu saru u ttikjajnihom u markajnihom, nasal ngħid li huma ta' hindrance u ma jistawx jitwettqu. Jekk fl-ispirtu li ħassejt matul dawn il-xhur anke ma' kollegi sew ta' suġġetti għaj fiskejjel oħrajn. Per eżempju, din kienet opportunità ġdida għalina fejn għall-ewwel darba milna forma ta' networking music teachers minn church schools differenti qatt qabel ma kellna l-opportunità. Ġifieri hija xi ħaġa li għall-ewwel darba stajn triggerjatna biex bdejna nikkomunikaw u naħdmu flimkien. Jekk nżommu dak l-ispirtu li qegħdin nippruvaw naraw x'nistgħu nagħmlu ta' ġid biex inmexxu l qudiem it-tagħlim tas-suġġett u l-well-being ta' tfal u tagħna nfusna għax fl-aħħar mill-aħħar kulħadd irid jibqa' sejn. Naħseb li jekk inżommu l-flessibilità u spiritu u dal-ispirtu, għandu jkun hemm possibilità li forsi jistgħu niddeċidu wkoll x'jista' jsir u x'ma jistax isir jew x'hemm bżonn jinbidel rather x'ma jsirx. Il-kuntest jekk jinbidel il-kuntest, l-affarijiet irdu jinbidlu, ma tistax tibdel kif semmejna fil-bidu, nibdel il-kuntest jew x'qed jiġi mgħallem u nibqa' nassessja bl-istess mod, ma tkunx tagħmel sens. Grazzi, Antoinette. Sorry. Le, konkludejt, le dak li rrid ngħid, ġifieri. Mela, thank you Antoinette. Naqbad ma' żewġ punti naħseb li huma kruċjali fl-opinjoni tiegħi li semmejt inti u semmit Pam qabel u semmit daqsxejn Stefan qabel ukoll li huma il-flessibilità li għandu jkollu l-edukatur u minnu u l-element kollaborattiv illi jidher issa forsi l-impressjoni tiegħi għax ma naf l-ebda riċerka, ma jidher illi il-kollaborazzjoni bejn l-edukaturi jidher li żdiedet. U għamlet aċċenna li wkoll Stefani qabel. Stefani, kemm tara li l-flessibilità li qed nitkellmu fuq u l-kollaborazzjoni se jkunu żewġ aspetti illi inti tista' tieħu miegħek biex is-sena d-dieħla nibdew is-sena fuq noti pożittivi aktar milli nħarsu lejn iċ-challenges li kellna? Naħseb li l-kollaborattività f'dil ħaġa se tkun essenzjali. Aħna fil-fatt bħala matul il-meetings, il-subject meetings li kellna, iddeċidejna fl-imkien li nixxerjaw dak il-materjal li aħna minna online, fis-sens ta' biex inkunu nistgħu nagħtu handover tajba għas-sena d-dieħla, nispjega aħjar. Fis-sens li jiena pereżempju nagħti it-topics li t-teacher li ħatoħod li t-tfal, x'għamilt online, x'diffikultajiet sibt, min ħadem, min ma tani x-xogħol, biex it-teacher li ħatoħod li t-tfal, speċi s-sena ta' wara, kun tista' telabra iżjed fuq il-topics li jkunu saru online. Minna l-kollaborattività di ma tistax issir jekk jiena noqgħod bħala teacher noqgħod nikdeb u ngħid dak kollu għamiltu s-sillabu jiena għal xejn għax mhux ħanejnu xulxin hekk. Mentri jekk ngħidu fejn kienu d-diffikultajiet li ma topics batejna li mamuna tajjeb min kienu l-istudenti online min ma kinux. Naħseb li nkunu nistgħu naħdmu ħafna ħjar. Jekk nista' nżid punt fuq li għal Mr. Bugeja, allura it-tagħlim isir. Fil-fatt ħafna mill-kollegi tiegħi ġrew ħafna wara l-istudenti
fil-fatt tara scenarios differenti fejn hemm studenti ta' track 3 u track 2, kellna prattikament 90% tal-istudenti li daħlu online. Daħlu online at night, jekk kienu hemm fiżikament dik ma tistax tgħidha, mentri track 1 u CCP kellna biss 37% probabbli dawn jaqgħu taħt tfal vulnerabbli li tkellimna qabel anke fuqhom fis-series ta' qabel. Però bil-ħidma tat-teachers ġrejna ħafna wara tfal u anke blajnuna tal-assistant heads tal-iskola li kienu anke jċemplu huma l-tfal, kellna din il-persentaġġ ta' tfal għolja biex bekk issa sena d-dieħla nkunu nistgħu naħdmu aħjar fis-sitwazzjonijiet li ħankunu qegħdin ngħixu speċi prattikament. Thank you, Stephanie. Michel, forsi ngħaddu għall-aħħar klip ta' Tano li fuq l-assessment li twila minuta, so nisimgħu x'qal fuq l-assessjar u mbagħad nikkonkludu. L-assessjar kifet, l-assessjar lu ħaġa huwa l-assessjar kontinu. Għalija dak huwa l-iktar importanti, l-assessjar li qed isir il-ħin kollu, li jiena qed nimmonitorja l-istudenti x'qed jitgħallmu u qed nadatta għal dak li tgħallmu u dak li ma tgħallmux. L-assessjar formali, jiġifieri bil-marki u bil-reports, etc., hemm postu wkoll. U s-sena skolastika li jmiss se jkun hemm postu wkoll. Darba dak leċċur waqqafnieh għax kif qed fil-bidu kien hemm prioritajiet oħra. Però għas-sena skolastika li jmiss l-assessjar formali se jkun hemm postu wkoll, l-istudent u l-ġenituri se jirċievu wkoll il-marki u l-kummenti tax-xogħol li jkun għaddej matul is-sena. Mela, mhux se nieħu kummenti fuq dak li qal Tano fuq l-assessjar, anke minħabba l-ħin. Nixtieq nagħlaqgħu ovvjament id-diskussjoni naħseb ħarġu elementi interessanti, waħda mill-affarijiet li dejjem esperjenzajna waqt daw il-webinars u seminars kienet il-mod pożittiv kif għalkemm din is-sitwazzjoni tal-COVID ħolqot challenges kbar, imma l-edukaturi wrew illi ċ-challenges ħafna minnhom irnexxielhom jelbuhom, baqgħu xi challenges imma ħarsu lejn din l-esperjenza b'mod pożittiv. Jien laqtuni ħafna l-aspetti ta' kollaborazzjoni li daħlu b'mod qawwi ħafna u l-element li semmejna qabel kemm sirna flessibbli. U dawn jawguraw ħafna tajjeb jiena ngħid għas-snin li ġejjin għax naħseb li tallimna ħafna minn din l-esperjenza. Nixtieq ovvjament nirringrazzja lil dawk kollha li segwewna matul din is-serje ta' daw 8 webinars u seminars illi meta nogħdu l-parteċipazzjoni tagħhom qabżet l-1100 parteċipant, beverage ta' 160 f'kull webinar u seminar li għalina kienet, jiena u Michel ma antiċipajniex li se kollna dan numri, konna qed naħsbu f'numri ħafna iżgħar, so nirringrazzjawkom illi bqajtu segwuna matul dis-serja. Nirringrazzja Stephanie, Pamela u Antoinette illi aċċettaw l-istedina tagħna u taw kontribuzzjoni biex dan il-seminar kien ta' suċċess. Nirringrazzja ħafna l-Michel illi kellha biċċa xogħol jibsa għat-tieni darba. Ironikament, Michel dejjem frankajthom jien dawn li toqgħod isek DJ kif għad li qabel toqgħod taqleb minn klipp għall-oħra. Kull meta kien recordings dejjem kont inti l-host. U nirringrazzja ħafna illi mexxej tajjeb ħafna u irnexxinna wkoll nagħlqu dan is-seminar. Fil-ħin se nħalli l-aħħar 4 minuti li baqa' biex tispjegalhom Michel x'għandna l-futur u ċertu affarijiet li forsi interessawhom anke ħabba certification u hekk. Grazzi ħafna lil kulħadd u nħalli fidej Michel. Iva, grazzi James, kif qed tajjeb inti qatt ma konna qed nistennew li jkollna parteċipazzjoni daqshekk kbira, aħna konna qed ngħidu forsi jitlu 40-50 u minn dawn l-40-50 daħlu average ta' xi 160 f'kull session li bħala teacher educators aħna kuntenti ħafna għax nafu kemm nibbenefikaw meta noħolqu daw it-tip ta' diskussjonijiet, mhux għax qed tisimgħu lilna, bażikament aħna konna qed niffaċilitaw id-diskussjoni, tallimna ħafna minn edukaturi oħrajn, minn practitioners oħrajn li qasmu daw l-esperjenzi. U nieħu l-okkażjoni wkoll li nirringrazzja lill-speakers tal-lum, kellna panel kollu femminil, kombinazzjoni llum, Stephanie, Antoinette, Pamela, grazzi ħafna.
Grazzi lilek, James, li faċilitajt id-diskussjoni daqshekk tajba, grazzi lid-direttur tagħna li avolja ma stax ikun magħna ħalħin biex inkunu nistgħu nintervistawh. U grazzi ħafna lilkom li ta' kull ġimgħa kontu titlu u tisimgħuna. Issa, li ħajjiġri, aħna ħadna rekord ta' kull min ipparteċipa fis-sessions, jiġifieri il-ġimgħa d-dieħla jiena u James nibdew naħdmu biex noħorġu ċertifikati, tirċivu email biċ-ċertifikat li jkun qed jurikom in-numru ta' sigħat li tkunu akkumulajtu f'dawn is-sessions u tkunu tistgħu mbagħad tipprintjaw u tużawh għal skopijiet ta' career progression. Apparti minn hekk ħanibatulkom email oħra l-ġimgħa d-dieħla fil-15th fejn ħanitolbukom jekk nistgħux nużaw feedback li intom ittuna għar-riċerka, ġifieri ħajkun hemm link ħadd irrispondu xi mistoqsijiet feedback fuq dawn is-sessions lilna tgħinna ħafna biex intejbu is-sessjonijiet li jmiss tat-tieni serje. Imma tgħinna ħafna wkoll biex niddokumentawha b'mod xjentifiku li nagħmlu riċerka minnha naraw aħna bħala teacher educators x'kien ir-rol tagħna u x'kien ir-rol tagħkom bħala edukaturi f'din l-esperjenza. Infakkarkom li ħatibda is-sezzjoni li jmiss ħatibda fis-6 ta' Ottubru. Bażikament ħajkollu l-istess format, ħajkollna minnhom li jkunu webinars ta' sija, ħajkollna minnhom li jkunu seminars bħal tal-lum ikunu sija u nofs. Ħanippruvaw nħallu l-istess ġurnata wkoll nhar ta' tlieta għax issa jisna ġrajnija u tista' tkun parti mill-kalendarju tagħna. Tiġà għandna numru ta' temi li huma lajnjati li nixtiequ li nagħmlu, però nieħdu gost ħafna kieku anke fil-feedback link li ħanibatulkom tissuġġerixxulna temi oħra li intom tħossuhom li jkunu importanti. Aħna bdejna bl-idea tal-Covid minn hemmhekk imbagħad imxejna fuq ħafna temi oħrajn u għad hemm ħafna x'nistgħu niddiskutu, ġifieri tgħinuna ħafna jekk tissuġġerulna intom ukoll dawn it-temi. Naħseb James, daqshekk minn naħa tiegħi ma nafx hekk ħallejt xi ħaġa barra. Naħseb illi kollox semmejt Michelle. Mela, grazzi ħafna, nixtiequkom li tgawdu s-sajf, tgawdu l-vaganzi, din is-sena kienet partikolarissima u fejn qabel dejjem kienu well deserved il-vaganzi, dis-sena ħafna iktar minn qatt qabel ħdimna ħafna għalihom u jkun xieraq li tgawduhom mal-familji tagħkom, ftit rilassament biex jekk Alla jrid meta terġa' tibda sena ġdida jkollna l-enerġija biex inkunu nistgħu nindirizzaw l-isfidi li jkollna. Is-serata tajba lilkom ukoll u any queries, any questions li tridu tibatulna għanna l-email address u kuntattjawna f'dak il-mod. Infakkarkom ukoll li fil-website tal-Love to Teach hemm ir-recordings ta' dawn is-sessions kollha, ġifieri jekk hemm minnkom li forsi tliftu xi session jew tridu terġgħu taraw xi waħda minnhom, tmorru hemmhekk u tkunu tistgħu tarawhom bil-kwiet. Grazzi ħafna.